F'xi waiting room, fuq l-istage, jew aħna nippruvaw nabbu. Arana niksru skiet billi nżersqu kelma fuq it-temp. Fil-waqt li għal-bosta minna diskussjoni fuq it-temp hi diskussjoni trivjali, mhux l-istess jista' jingħad għal xi professjonisti jew ħaddiema tas-sena, jew għal missirijietna li għaddewlna qatt sabiħ taqwil u idjomi marbuta mat-temp. Uħud minnhom blaqta superstizzjuża u oħrajn imsawra minn snin twal ta' osservazzjoni. Il-qwiel jirriflettu l-kultura tal-pajjiż, is-sitwazzjonijiet, il-valuri u drawwiet li jgħixu missirijietna. Jiġifieri bil-fors għandna bosta qwiel li huma marbuta mat-temp. Il-bidwi jipprova f'kull pajjiż jaqta' qisu il-bidliet tat-temp. Minn banda jistabbilixxi dak li huwa regolari li kull darba jiġri. U mill-banda l-oħra naraw dak li huma skerzi, eċċezzjonijiet li tagħmel in-natura kultant. U allura jipprova permezz tal-qwiel l-aktar fil-qwiel insibuhom dawn, joħroġ qisu sentenzi illi jgħallmu, illi jfakru, jgħidulek il-ħmura ta' filgħodu lest iż-żwiemel fejn joqogħdu. Mela qed tgħidlek illi hu għadda mill-esperjenza il-missier. Issa rridu niftakru li fil-soċjetà tar-raba' ħafna wlied kienu jieħdu l-istess sena għax bin is-sena għandu nofsa. Hawn aħna l-qwiel, taraw. Mela qegħdin ngħidu illi l-missier kien innota din il-ħaġa fil-fema tiegħu illi meta tkun il-ħmura ta' flaxija sewa, il-ħmura ta' filgħodu aħjar trekken il-bejjem tiegħek għax ġejja x-xita, ġej il-maltemp. U allura din issa saret isa xi verità illi se tirrepeti ruha. It-tifel li qiegħed jikber u qed jitgħallem is-sena ħajjitgħallem dan il-qawl u jżommu bħala qisu prinċipju tiegħu. L-esperjenza ta' missieru se tibqa' taħdem fih, se jitgħallimha u jibqa' jobdiha. Mela dan qisu il-ġabra ta' qwiel marbutin mat-temp qisom il-ktieb tal-bidwi ta' fil-bidwi li jgħaddi lill-uliedu. Jekk inħarsu lejn il-kalendarju tal-bidwi kien imsaħħaħ bil-qwiel marbuta mat-temp, qwiel li huma imġarba minn esperjenzi kemm ta' suċċess kif ukoll ta' falliment. Imbagħad għandna qwiel li huma mibnija fuq għalkemm huma fuq dwar it-temp, huma mibnija fuq is-superstizzjonijiet li kellhom u f'xi każijiet għad għandhom il-gabillotti, ir-raħħala u anke s-sajjieda. Imbagħad hemm qwiel oħrajn li huma użati skont ix-xogħol. Ngħidu aħna Kassar Puluċino jagħti xi eżempji fil-ktieb il-folklor Malti. Wieħed mill-eżempji tajulu wieħed sajjied minn Marsa Xlok li huwa min ikollu għalqa mal-baħar irid toħra r-raħal. Li skont Kassar Puluċino b'għalqa waħda ħdejn il-baħar m'għandek xejn għax jista' jiblalek kollox il-baħar. Hemm eżempji oħrajn li jbassru jekk hux ġej mal-temp jew le. Ngħidu aħna qamar rieqed baħar imqajjem li jiġifieri ġej il-maltemp jew qamar wieqaf baħar b'nazzi, jiġifieri se jkollna temp sabiħ. Uħud minn dawn il-qwiel huma superstizzjużi anke minħabba l-fatt li dari aktar millum is-superstizzjonijiet kienet tista' tgħid parti mill-ħajja tal-poplu. Allura ma setax jonqos li jsawwar il-qwiel, missirietna jsawru l-qwiel abbażi tas-superstizzjoni wkoll. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.